Il-UHM Voice of the Workers talbet lill-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD sabiex isejjaħ urġenti bl-iskop li ssir diskussjoni serja dwar kif iż-żieda fil-prezzijiet ta' numru ta' komoditajiet fosthom il-fuels qed taffettwa lil ħaddiema u l-familji tagħhom. Il-UHM kitbet formalment lil John Bencini, chairman tal-MCSD, u saħqet sabiex il-Kunsill għal din il-laqgħa b'urġenza jkun provdut b'tarif adekwat dwar kif qed jiġu kkalkulati iż-żidiet fil-petrol u d-diesel. Din is-sejħa tkompli tibni fuq il-pressjoni li qed jiffaċċja l-Gvern fl-aħħar jiem bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija insisti li dan kollu huwa tort tan-nuqqas ta' pjanar fejn tidħol il-politika tal-enerġija. Nuqqas ta' pjan, nuqqas ta' ippjanar, nuqqas direzzjoni min-naħa tal-Gvern illi minkejja l-lajta li pratikament f'xhur ta' l-elezzjoni tal-2013 għamilha l-kavallo di battalja il-kwistjoni tal-enerġija, il-kwistjoni tal-prezzijiet tal-elettriku, tal-żejt, tal-fuels, etc. Illum il-ġurnata nafu illi din il-politika tal-Gvern falli. Fl-aħħar jiem il-UHM Voice of the Workers ħeġġet lill-Gvern sabiex bl-aktar mod immedjat jikkumpensa lil ħaddiema lil familji tagħhom u lil pensjonanti permezz ta' mekkaniżmu li jkun miftiem mal-imsieħba soċjali. Din il-union kienet diġà ġiet injorata mill-Gvern wara li kienet ippreżentat proposta sabiex il-ħaddiema u l-familji tagħhom ikunu kumpensati għall-għoli fil-prezz tal-ħobs. Il-UHM Voice of the Workers qed tittama li l-istorja ma terġax tirrepeti ruħha għax jekk dan iseħħ ikun ifisser li l-ħaddiema u l-pensjonanti spiċċaw jieħdu l-kumpens fil-budget għall-2021.